Ebda kundanna min-naħa tal-Ministru Laburista responsabbli mill-ambjent Aaron Farrugia meta mistoqsi jekk dan il-Gvern hux vera li huwa wieħed illi jisma' lin-nies, b'mod partikolari lil bdiewa qriema illi qarthom tinsab taħt man-nara. Dan wara li matul ix-xahar ta' Diċembru sar magħruf illi Infrastructure Malta qed tħejji pjan ta' proġett ieħor ta' bini ta' toroq, proġett infassal mill-Aġenzija tal-Gvern sabiex tgħaddi r-romblu minn fuq art agrikola ħalli ssir flyover ġdida fil-bypass tal-Imrieħel. F'diskors li għamel l-erba' filgħodu, Aaron Farrugia sostna li l-Gvern Laburista qed jibdel il-kwalità tal-ħajja tan-nies minkejja illi bdiewa qriema saħħu li dan il-proġett ser ikun sentenza tal-mewt għal waħda mill-ftit medet ta' art li fadal li jservu ta' pulmun għal din il-lokalità. Qed inniblu il-kwalità tal-ħajja tan-nies Maltin u Għawċin, tal-familji Maltin u Għawċin. Ġiġi għati jirreklama fuq il-television. Iklu kulu l-frisk. Il-frisk minn fejn ħadd jieħdu? Minn ġol friża? Il-frisk? Mek għaset ħalli farka ħamrija. Mistoqsijek dan il-Gvern u xed jisma' l-karba tal-bdiewa li qed iħabtu wiċċhom ma' din it-teddida, Aaron Farrugia insista li dan il-proġett għadu ma ġiex preżentat għal permess u farfara fuq l-awtorità tal-ippjanar. Tkun l-awtorità tal-ippjanar li tiddeċiedi fuq il-policies preżenti jekk għandu xisir il-proġett jew le. Għalaqstant ir-residenti flimkien mal-bdiewa għadhom mingħajr tweġiba, bid-dubji jibqgħu jekk għal darb'oħra l-Gvern ta' Abela u x'ser ikun qed jinjora l-appelli tagħhom u jagħti daqqa oħra lill-art agrikola bħalma seħħ bil-proġett tas-Central Link.